Għanna sodisfatt immens li fl-aħħar fermajna dal-agreement nistgħu ngħidu kienu skadut kważi 3 snin. Ovvjament kien hemm ċertu kambjamenti anke fit-tmexxija tal-arms u l-affarijiet kważi ġrew, meta ngħid ġrew biex naslu l-konklużjoni pożittiva, mhux ġrew għax aġġilna, ġrew għax kien hemm rieda tajba min-naħat kollha. Jiena kuntent ukoll li f'dal-agreement apparti li hemm diversi benefiċċji li s-soltu ssib collective agreement se tagħmel il-General Workers Union, hemm ukoll il-ħsieb li daw il-ħaddiema ma jitilfu xejn mid-dewmien li kien hemm, ġifieri iż-żidiet li ħadu huma retroattivi. Nixtieq hawnhekk nagħmel appell ukoll lill-pubbliku. Il-ħaddiema tal-arms forsi il-pubbliku ma jromx b'daqshekk lenti sabiħa għax in-natura tax-xogħol tagħhom mhijiex waħda glamorous jew dawn mhux ma ssibhomx meta tkun ma tiflaħ ġew tmur biex tħallas kont. Però daw is-servizz tagħhom huwa utli immens fl-aħħar mill-aħħar biex intkom tibqgħu il-kumpaniji li jipprovdulkom id-dawlu l-ilma jibqgħu vijabbli. Dawn il-ħaddiema jaħdmu taħt pressure kontinu, pressure enormi, in-natura ta' xogħol tagħhom u napprezza li kieku n-nies hemm barra japprezzaw ikunu jafu x-xogħol li jagħmlu dawn il-ħaddiema.